Lilla بالفعل cantaw Anja tarat il-ħaj nannu lil-mulej Għaner suqdimu bil-fer u-tama f'qalbna Għanannu għanja ġdida li-s-sit is-sema u l-art Lilla bil-fer inkantaw Għanja tarat il-ħaj nannu lil-mulej Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Bil-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Miegħek ukoll. Niċċelebraw il-festa tas-Salvatur, it-trasfigurazzjoni tal-mulej fuq it-Tabor. Noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal ruħ Reno Kakija, ħuti jew nar fuq tietna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġir. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-missier. Int li tneħħi id-nubiet ta' dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-nubiet ta' dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini, int saħħaħt il-misteri tal-fidi biex xhieda ta' missirijietna. B'mod tal-aġeb u rejt minn qabel kif aħna nsiru li adottivi tiegħek. Għamel li nisimgħu l-leħen ta' ibnek l-għażiż, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien Daniel, kont għadni qiegħed inħares meta tqedu xi tronijiet u wieħed xieħ fl-omor għad bil-qiegħda. Il-bisu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Isna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf wieqfa qudiemu. Il-qorti għadet bil-qiegħda u l-kodba nfetħu. U bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sa xieħ f'omor u resquh qudiemu. U taw ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdu kull ġens u poplu u l-sien. Ħakmietu ħakma għal dejjem li ma taddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj il-Alla. Assal minn wieġbu, il-mulej saltan u il-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan u mill-fuq mill-art kollha. Il-mulej saltan. Ħataqbes l-art bil-ferħ, ħajifirħu l-ħafna gżejjer, sħabu dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq, is-sisin ta' tron tiegħu. Il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Ħal xama jdubu l-muntanji qudiem il-mulej, qudiem is-sit ta' Alla tal-art kollha. Ixandru smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Il-mulej saltan u l-fuq mill-art kollha. Għax int mulej, inti loli,
il-fuq mill-art kollha, ola ħafna mill-allat. Il-mulej isaltan u l-fuq mill-art kollha. It-tieni qari. Qari mit-tieni itra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta għarrafnikom dwar il-qawwa ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa minn Alla il-missier ġieħu seb. U leħen mit-tron glorjuż instema jgħid għalih, danu ibni il-għażiż tiegħi li bih jien nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-montanja imqazza. U hekk għandna imwettqa aħjar il-kelma tal-profeti. Tamlu sewwa jekk toqgħodu attenti għaliha, hi bħal fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam sa ma jibda jbexbex il-jum u f'qalbkom titla il-kowba ta' filgħodu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj il-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Danu ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi, issimgħu lilu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. 6 jiem wara, Ġesu ħamiegħu il-Pietru, il-Ġagbu u l-ħuħ Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja weħidhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx, il-biesu sar abjad bħad-dawl u derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru qal lil Ġesu, mulej, kemm sew li aħna hawn. Jekk trid intellaw 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl qattithom. Minn ġo sħaba instema leħen jgħid dan huwa ibni l-Aziz lilu isimgħu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lejhom messhom u qalilhom qumu la tibżgħux. Huma refu għajnejhom u maraw lil ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom tgħidu lil ħadd b'did-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Nixtieq ngħidilkom x'qal. Min kien qiegħed hemmhekk? Ġesu jidher kollu kemm hu sabiħ, ħajġib il-milja tal-Antik Testament, Mosè, il-liġi, Elija l-profeti. U kien hemm 3. Dawn raw wiċċu sabiħ biex jippreparawhom għax wara kienu se jarawh jaraq l-araq tad-demm. Illum qed jarawh trasfigurat sabiħ. Flor tal-Ġetsemani raw wiċċ sfigurat ta' min sejjer ibati, ta' min qed ibati. Wieħed minn daw 3 xin jiġi biex jikteb iktar il-qudiem lin-nies jgħidilhom. It-tieni ittra ta' San Pietru l-ewwel kapitlu. Jgħidilhom hekk. Meta dnilkom bil-ġrajja ta' Ġesu, dan mhumiex ħrejjef
Dan mhumiex affarijiet maħluqa minn moħħna, isemgħu ta'. Aħna ednilkom dan għaliex ridna narfukom li hemm qawwa ta' Alla li jint għandek bżonn. Aħna rajna bajnejna l-kobor tiegħu min jista' jgħid iktar minnu. Aħna smajna l-leħen mit-tron glorjuż tiegħu. Aħna smajna dal-leħen misħaba dan u ibni l-Aziz feħsib tlaxqa tiegħi isimgħu liru. Aħna smajnieh dal-leħen ġej mis-sema. U batlilna jgħidilna tagħmlu sewwa. Anzi, ma tistgħux tagħmlu ħaġa aħjar jekk intom toqgħodu attenti ħalli taqbdu it-triq li twassalkom għand Ġesu. Ejja Spiritu Qaddis ħalli issa irresqulek it-talb tagħna. Illum ninaqdu mal-Papa Ljun. Hekk il-ġurnata tiegħu marbuta ma' San Franġisk, imma l-iktar marbuta ma' ħafna żgħażagħ li ilhom hemmhekk għal dawn l-aħħar 4 ijiem Assisi biex jitolbu għal paċi, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal marit fid-dar u fl-isptar, fir-ruħu fil-ġisem, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li qalulna nitolbu għalihom f'das santwarju għażiż bl-interċessjoni tal-Madonna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-qadan il-ħobs mulej, il-qadan l-imbit, il-qad il-ġurnata, ferħud bati, fl-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, fil-ħajja tiegħek, fil-ħajja tagħna. Aħna x'nistgħu nofru, aħna m'għandna xejn. Għawru ix-xejtana u kollox mulej. L-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, fil-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti bil-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħif glorja ta' ismu, għal-tiġijiet tagħna tal-Knisja mqattsa. Għaddes mulej id-doni li qed nofrulek f'ġieħ trasfigurazzjoni ta' ibnek il-waħdini u bid-dawl tas-sebħ tiegħu naddafna minn kull dnub bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Is-suħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wera l-glorja tiegħu quddiem xhieda magħżula. Mela bdija qawwija il-ġisem ta' bniedem li kellu bħalna. Biex is-salib ma jkunx ta' tfixkila għad-disċipli u biex juri li fil-ġisem tal-Knisja kellha sseħħ il-milja tal-glorja li deret fir-ras tagħna li hu Kristu. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qudusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħajl ħobs radd il-ħaj, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Reno Kakija, il-mejtin tal-familja Kakija, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salvnatek, ikun li trid inti kif fis-sema jibda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum. Għafrinna d-nubietna, għalma naħfu l-lum għati għali. Naddaħannix fit-tġrib, izdeħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek hija s-salvna l-qawwa glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apposti tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slim u laqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li Tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dal-ġisem u d-dem għażiż tiegħek jaħlisni minn titi kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidin lejn il-kmandamenti tiegħek, ħallini qatt ninferet minnek. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġili jixraqlek natu għal-ħanina li tadem li taffer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbu għal-imqasa ta' Ġesu liberi titfaċ kejkni kebbes fina nar tamħabte zomna mijek imħadmin. Nitolbu taqarbinna bl-ikel tas-sema li jbiddilna fi xbija ta' dak li jintrid turina d-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet u nkomplu ġurnata oħra mill-kwindiċina minn 15 jum qabel lejt tas-sajf, lejt tal-Assunta. Wara minn minkom ikun irid jidħol fil-kappella nitolbu l-barka ta' Alla bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu l-aktar għal dawk li għandhom xi anniversarju jew jixtiequ xi talba speċjali. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Sibu l-karta li għandkom fil-bankijiet hemmhekk ħalli ngħidu din il-ġagolatorja. O Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Alla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U Alla feddejta kulħadd, għamilna din jinqimu il-ġisem meħlus midnub f'dan il-jum kbir tal-festa tal-Omm imbirka imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem mal-qtajiet tal-qaddisin u l-kori tal-anġli. Għat-talb tagħha eħlisna minn kull ħażen, kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. Bi Kristu Sidna. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħaj l-Alla. Infaħru lil Marija, Om tal-Alla u tal-Bnedmin, nannula l-isbaħanja bil-fer ta' qlub safin. Marija Om ħanina min qalbna nitolbu, għallimna